It-tfajla ta' 25 sena akkużata li mexxiet skema sofistikata ta' frodi ta' kważi €1,000,000 u li allegatament affettwat madwar 200 vittma permezz ta' telefonati folozz f'isem bank ingħatat il-ħelsien mill-arrest taħt kundizzjonijiet stretti. Temi Caruana ingħatat il-ħelsien mill-arrest wara li l-qorti tal-maġistrati laqet talba ġdida għal ħelsien mill-arrest suġġetta għal numru ta' kundizzjonijiet stretti. F'digrit moti mill-Maġistrat Lara Lanfranco, il-qorti qalet li diġà semet ix-xhieda ta' diversi vittmi kif ukoll ta' xhieda oħra tal-prosekuzzjoni fil-proċeduri kriminali. Caruana qed tiċħad l-akkużi li għamlitha ta' rappreżentanta ta' bank lokali biex tqarraq bil-vittmi ħalli jagħtuha informazzjoni bankarja sensittiva li mbagħad allegatament intużat biex il-flus tagħhom jiġu trasferiti permezz tal-cryptocurrency. Matul il-kumpilazzjoni tal-provi, waħda mill-vittmi xedet li tilfet il-flus kollha li fadlet tul 20 sena wara li jemnet lill-akkużata li ppreżentat ruħha bħala impjegata tal-Bank of Valletta. Din l-iskema tant kienet sofistikata li l-vittmi irċivew messaġġi folozz fl-istess post fejn jintbagħtu SMS ġenwini tal-Bank of Valletta, kif ukoll telefonati li deru ġejjin minn numru uffiċjali tal-bank. Dan wassal biex dawn il-vittmi emnu li kienu qed jitkellmu ma' uffiċjali leġittimi tal-bank, filwaqt li l-flus tagħhom allegatament kienu qed jiġu trasferiti lejn kontijiet folozz u kontijiet tal-cryptocurrency. Issa, Temi Caruana ingħatat il-ħelsien mill-arrest bil-kundizzjoni li tiddepożita €15,000 u tipprovdi garanzija personali ta' €55,000. Caruana ġiet ornata wkoll tiffirma l-assa darbtejn kuljum, tosserva ordni ta' rinkasar, tattendi għal kull seduta tal-qorti u tosserva diversi kundizzjonijiet oħra. Il-qorti wissiet li kwalunkwe ksur ta' dawn il-kundizzjonijiet iwassal għal revoka tal-ħelsien mill-arrest, il-ħruġ ta' mandat ta' arrest u l-konfiska ta' somma ta' €70,000. Il-Maġistrat Lanfranco ħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni favur l-allegati vittmi kollha tal-każ li tipprojbixxi lil Caruana milli tagħmel kuntatt magħhom waqt il-kumplament tal-proċeduri.